semmejt iż-żewġ affarijiet li kkawżawlek problema ta' popolarità li kienu jew mhux problema tal-popolarità, imma li sibt ħafna reżistenza għalihom li naħseb li mbagħad ikkawżatlek biex il-popolarità tiegħek tiġi minata ftit ukoll. Mhux kollox jiġri fil-ħajja. Meta tagħmel. Meta tibda dejja n-nies imbagħad idejquk huma. Kifex ta' dil-ħaġa spiex ta' evidentament spiex ta' l-affarijiet li xtaq tagħmel inti għand bejwel jor għandna naħseb lan huwa l-istess li rid ngħid fuq tal-height limitations biex li kieku l-intenzjoni saret biex nakkomodaw iktar nies. Ma fejtek li mhux għalhekk saret. Għax speculation saret. Ja, ma l-ispekulazzjoni tibni fuq l-intenzjoni tajba tħaddija. L-spekulazzjoni ma' wkoll li inti tinvesti llum bit-tama li għada tagħmel ħafna iktar flus. Dak l-ispekulatur, imma ħadd jista' jkun qed imexxi politika bil-intenzjoni tajba u jirbulu fuqha. U inti li issa għext daw is-snin kollha u li kellek kampanja karriera pjuttost rikka fil-politika, temmen li il-lobby tal-kostruzzjoni ma kienx għaċċan ħafna għal-policy ta' din ix-xorta? Mhix konvint. Iktar naħseb jippreferi kollu word version biex għadem fuq għax mbagħad jista' jagħmel li jrid fuq. Ma parti minn hekk. Nemmen li l-lobby tal-kostruzzjoni huwa attent biex jirkef fuq l-intenzjoni tajba ta' ħaddieħor. Jagħmilha tajjeb ħafna. Jien kont naħdem fir-real estate. Mela, jekk jien għandi plot sewwa u dil plot illum issarraf li 3 appartamenti, ħallit li terrest house, it-sija, waqqajta u sarfet li tal-appartamenti. Issa qed titkellem height limitation fuq xi ħaġa ġdida? Height limitations fuq xi ħaġa ġdida u mhux hekk ġdida u mhux, jiġifieri jiena qed nista' jew għandi pereżempju. Għax height limitation qod naseb fuq jien l-aktar hija fuq areas ġa mibnija. Le ukoll, it-tnejn li huma. Le mhux it-tnejn li huma b'differenza. Le ma in this case huma it-tnejn li huma. This is just overall height limitation. This is kif ninterpretaw l-idea tas-solari. Ġifieri dik hija across the board. Issa ovvjament jekk jiena sviluppatur, spekulatur, xrajt plot. U dil-plot nista' noħroġ 3 appartamenti minna ħanagħmel dak iż-żmien konna nagħmel jien naf mit-telf imma jekk daqqa waħda nista' noħroġ 6. Ara kemm ħanagħmel ħafna iktar flus. U partikolarment minn kien jaf li din leġislazzjoni ġifieri dik il-biċċa karta hija biċċa deb printjata fuq A4 għax jekk jiena naf li f'daqqa waħda l-height limitations ħajinbidlu u niġi fuqek u inti ma tafx u inti minn għalik li l-plot tiegħek tiswa X. U hija dak affarijiet normali, normali kif ikun isir tbażbit tal-affarijiet. Huwa xorta ta' insider trading. Eżatt. Ġieri għalhekk inti ma temminx li il-lobby tal-kostruzzjoni kellu xi ħaġa x'jaqsam magħha dik?